Minkejja li rriżulta li hemm biżżejjed provi biex ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono jitqiegħed taħt kap ta' akkuża, id-deputat parlamentari nazzjonalista David Agius għadu jemmen li għamel sew li ma nfurmax lill-pulizija dwar il-każ ta' xogħol għal voti f'Għawdex. Fix-xhieda tiegħu il-whistleblower fil-każ ta' Għawdex ikkonferma kif minn barra li kien kellem lil Simon Busuttil u Chris Said kien ikkuntattjaw ukoll lil David Agius billi bagħtlu id-dettalji f'email. Mistoqsi minn One News dwar jekk jaħsibx li jagħmel ħażin li ma marx għand il-pulizija dwar każ li issa rriżulta b'mod ċar kemm huwa serju, David Agius iddefenda l-pożizzjoni tiegħu. Ma taħsibx li issa li Tony De Bono tpoġġa taħt kap ta' akkuża li inti mxejt ħażin fil-verità li ma marx għand il-pulizija? Naħseb li mxejt kif kelli nimxi. Jiġifieri għamil tajjeb li ma marx għand il-pulizija f'meta kien hawn każ bħal dan? Naħseb li mxejt kif kelli nimxi. Bħal Busuttil u Said, David Agius kien sostna li sar jaf bil-każ ta' Għawdex mill-gazzetti. Sirtu tafu bl-iskandlu ta' Għawdex mill-Malta Today intom? Sirtu tafu bl-iskandlu ta' Għawdex mill-Malta Today intom? Iva. Biss ftit jiem wara, il-gazzetti kienu kixfu emails li juru l-kuntatt bejn il-whistleblower u d-deputat nazzjonalista David Agius. Hawn meta l-każ kien għadu qed jiġi investigat, Agius kien iddefenda l-pożizzjoni tiegħu hekk. Iskola five-a-side football. U inti L-iskola five-a-side football. Ippromettej David investiga. Iva mela le. Mhux għamilt investigajt inti? Le, ma ninvestigajx kun qalu li taqgħu xi għalfejn ma investigajt? għaxaw l-awditur. Għalfejn ma investigajt? Min jgħid xogħol inti xogħolok tinvestiga. Għax inti l-Ministru. David. Minn dakinhar beda smieħ fil-qorti u fis-7 ta' Lulju Tony De Bono se jkompli jaffaċċja 13 l-akkuża. Iżda għal David Agius dan mhux jagħmel differenza. Naħseb li mxejt kif kelli nimxi.